S Seduta oħra li matula komplet il-kompilazzjoni ta' xieda kontra tliet eżekuturi fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja, Melvin Toma, il-middleman fil-qtil, bis is u xalef li l-ex chief of staff tal-Prim-ministru Kic Kembri laqat semmilu li l-Karwana Galizja, laqat għallu biex juqtola u lan asqat taħ flus biex jitwetta dan id-delit. Uddim il-Magistrat ta' Stafraċ Zammit, Toma li nata il-proklama biex jikxef dak kollu li jaf dwar qtil xed Jorgen Fenek ta' Thomas abbadni noqtola għalija u il-mandant. Toma għaldan fit-tini xida fil-kumpilazzjoni ta' xida ta' tlet eżekuturi fil-qtil lahwa Alfredo Giorgio de Giorgio u Vince Muscat. Melvin Toma li jaħdem bħala xofir ta' taksi taksi li u ma jafx kienem bejn il-negozjant Fenek u ki xkembri dwar til ta' Karwana Galizja. Imma ħalef li xkembri għatma abdu juqtola u kien Fenek li bada jammillu pressjoni biex tinqatel. għatel. Il-deputat nazjonalista u l-avukat tal-familja Karwana Galizja, Jason Azzopardi, staqsa għatam istoqsijiet li l-Melvin Toma. Ptoma vizibilment emozjonat għalli. Jorgen fenek huwa l-ar bnidem li għon fil-dinja, għax kiku vera kien ħabib tijej, ma kien xie daħħal nifdan kollu. Xiet li fdawn il-sentejn ħajtun bidlet tal u spiċċa bil-kalmanti. Għalli issa jafxħassu u li jitkarwana Galizja, għaxan ki u bada jaħseb li sejt li fit-tifel tijaw, wara li għadda minn dan kollu. Ptoma għalli bada jaxsepli li fenek kien se juqtlu, jow jitfaw l-ħabs minnħabba li kien jajt, li siħbu u għakijċ kembri. Dwar tarif mill-investigazzjoni tal-pulizija li kien qiegħed jasal għandfenek, Toma ma li ma kienx jaf min kien qed jatieħ u ma setax jgħid bil-ġurament li kien xkembri. Qal li f'April tas-sena l-oħra, Jorgen Fenek qallu li sar jaf li Vince Muscat kien jitkellem mal-pulizija u se jagħti l-informazzjoni kollha. Xejt li Fenek qallu ħażina ġejja meta sar jaf li l-kabinet kien qed jiddiskuti il-possibilità li Muscat jingħata tal proklama Għalli da li dakin allu għallu li xkembri kien jiet jajnu, għax għallu li kiex kembri kien jitħol fin nara liħ. Wara din il-konverzazzjoni, Toma id-deċida li b'da jirrekordja il konverzazzjonijiet li kollu ma fenek. Melvin Toma għalli darba minnum fuq l l-aħbarijiet. sema li l-laptop ta' Karwana Galizja kienu sejuħduħ il ġermanja għaw nek jorgin fenek għallu, għahjara għalija għax dik fuq ħafna nis, u ma jahzbux li jien, mistoqsi minn għad soppardi dwar l-ittra li Toma kien tal il-fenek, Melvin Toma wieġeb li daħħa il l-kix kembri fija biex ibezza li l-Jorgin fenek. Dan bliskop li jurija li l kembri biex dan jirranġalom għal-bejl ta' tlet eżekuturi. Fil-qorti soppardi wera ritratta wieħed bid-diretturi tal-elektrogas, Melvin Toma wieġeb li ġili waslu bit-taxi l-aeroportu darba kellu la' għama Jorgin fenek. Melvin Toma għalli u kien jaf li seġi arrestat qabel Għaxqallu, Johan Kremona li għandu negozju, Major Gimfenek. fis seduta tal-lum il-prosekuzzjoni mmexxija mil-kap tal skwadra tal-omicidi l-ispettur Ki Tarno, prezentat telefonati li saru fil-facilità korrettiva ta' kordin lahwa de Giorgio li huwa Mario kien kienu kunem toma ikellem lill-akkużati. F-telefonata minnom bejn Alfred u Melvin, il-xut jinstama jistaksil l-Alfred kifinu u dan jajdlu kif aħna, aħna xemx edin bil-eda. Alfred beda jitħa u għallu, all right, jġifir imbat, inkelmek. F-telefonata oħra li saret fl-14 marzu ta' din is sena jissemma wieħed ix il-xieħ. Melvin Toma għall li xieħ kienet referenza għal-Prim-ministru, għax darba qal li l-Jorgin Fenek li kieku jiet fi s-situazzjoni tijaw, mux li l kiċ kembri biss si imma anke li xieħ. Bjorgin Fenek jinstama jajdlu li dak ikun li gbar zbal li jistaj għamil. Idħol fuq 1.com.mt u emmek tista tara l-programmi kolla li xandru fuq 1 permetz ta' 1Play.